Illum verament inħoss li għamilna pass importanti l-qoddim. L-ambaxxatur għal-Parkinson's f'Malta Adrian Asa li jgħix bil-kondizzjoni tal-Parkinson's laqa l-aħbar li riċerka biomedika fl-Università ta' Malta se tistħarreġ aktar fil-font dwar il-Parkinson's f'pajjiżna li tmiss il-ħajja ta' madwar 3000 ruħ fostna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet itkellem dwar l-isfidi fiżiċi li affaċċja ta' kuljum u l-istigma li qal kultant għadha teżisti fis-soċjetà. Awgura li r-riċerka tiftaħ orizzonti ġodda. Wassalna messaġġ pożittiv ħafna, messaġġ b'saħħtu ta' kuraġġ u ta' tama ġdida għal kull min u bħali ibati bil-kundizzjoni tal-Parkinson's. Xi riċerka bħal din li ħassir grazzi għal fondi allokati mis-segretarjat żgur se twassal sabiex il-kwalità ta' ħajja u d-dinjità ta' persuni bħali u familjari tagħna tkun tista' tola u tkun dejjem aħjar milli bħalissa. L-investigatur ewlieni tal-proġett, il-professur Neville Vassallo, qal li r-riċerka mistennija żżid l-għarfien dwar x'jiġri fil-moħħ ta' persuna bil-Parkinson's. Fissira bħala l-ewwel pass fl-iżvilupp ta' trattamenti aktar effettivi u personalizzati għal pazjenti Maltin u Għawċin. It-tama hi li dan l-għarfien li se jkollna se jwassal il qudiem għal mediċini ġodda, trattament ġodda għal din il-kondizzjoni. Il-proġett Minds tnieda mis-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti. Innota li l-istudju għandu kollan li jrawwem lir-riċerkaturi żgħażagħ Maltin għal soluzzjonijiet mediċi ġodda. Ġie kwotat jgħid li l-viżjoni tal-Gvern għall-futur hi waħda ċara, dik li l-qasam tal-life sciences u s-saħħa isir pilastru li fuqu jinbena l-ġejjieni ta' pajjiżna bħala parti mill-Viżjoni Malta 2050. Il-proġett tnieda waqt li d-dinja qed tħejji għal jum dinji tal-Parkinson's fil-11 ta' April li ġej.